Inaugura ġnien ġdid fis-Swieqi, ġnien li huwa msemmi għall-artist famuż Malti Esprit Barte li kien joqgħod propju f'din il-lokalità. Dan il-proġett dam 6 snin għaddej wara diversi tibdiliet. Il-ġnien kien imkabbar u rinnovat bis-saħħa ta' dan il-proġett biex bekkinata dera ġdida u f'Ottubru li ġej se jitħawlu s-siġar mad-dawra ta' dan il-ġnien sabiex jingħata aktar dera naturali. Net News kellem mas-sindku ta' Swieqi Noel Muscat li spjegana għalfejn dan il-ġnien huwa wieħed bżonn jus ħafna. Fil-lokalità ta' Swieqi llum li s-sitt l-akbar lokalità f'Malta li hawn 16,000 ruħu fuqhom, kull manna huwa 4 ġonna żgħar, m'għandniex spazji miftuħa, m'hawnx art pubblika, m'għandniex laqas faċilitajiet sportivi li fa' tennis court wieħed, u allura l-erba' ġonna li għandna nagħmlu mill-aħjar biex inżommuhom fi stat tajjeb ħajstaw jitgawdow mir-residenti. Dan il-proġett sar mill-fondi tal-Planning Development Funds li huma fondi ġejjin minn multi imħalsa mis-settur tal-kostruzzjoni. Il-flus tal-multi mbagħad jitqasmu għand il-kunsilli lokali. Is-sindku ta' Swieqi kellimna wkoll dwar il-proġetti li hemm ippjanati għall-futura Swieqi, lokalità li dejjem qiegħda tikber. Tadna kemm sebbaħna u rranġajna xi 3 darbiet ġnien FX Ebejjer fejn għamilna outdoor gym u mbagħad għamilna equipment ġdid u anke fence ġdid. Għandna ġnien Morris Caruana Karin, għall-imħallef Morris Caruana Karin, fejn tiġi għamilna xi tisbieħ u se jsir aktar, ġifieri qassamna l-proġett fit-tnejn u fil-futur qarib sakemm japprovawna l-fondi biex jibna nagħmlu aktar tisbieħ u għandna proġett ambizzjuż fit-triq l-Braċċ teħdejn il-Knisja fejn hemm se jsir embellishment għall-tul mhux ħażin tat-triq. Noel Muscat fakkar li spazji pubbliċi dejjem qegħdin jonsu f'pajjiżna u hemm bżonn li dawk il-ftit li baqa' nieħdu ħsiebhom sabiex ikunu jistgħu jitgawdew mill-ġenerazzjonijiet ta' warajna.